L-oppożizzjoni issa għaddiet fil-fażi minn oppożizzjoni effettiva u kulħadd jaf li aħna oppożizzjoni effettiva għal gvern alternattiv. U dan qed nagħmluh billi nuru li aħna għandna l-idejat, il-proposti għalfejn irridu nieħdu l-pajjiż. Bdejna ovvjament bl-ekonomija u mill-ewwel għadna x'ekonomija rridu. U risposta hija faċli, irridu ekonomija għan-nies. U f'dan id-dokument li ħabbarna llum qegħdin ngħidu kif sar naslu għaliha. Kienet okkażjoni sabiħa fejn aħna urejna li aħna kapaċi noħorġu b'idejat ġodda u friski għal pajjiżna. Illum aħna ppreżentajna il-working document għandna dwar l-ekonomija u working document li jiġbor fih 145 miżura politika f'dak li għandha x'taqsam ma' trasformazzjoni tal-ekonomija tagħna, però wkoll illum bdejna proċess li huwa uniku f'dan il-pajjiż, proċess li permezz tiegħu aħna bħala Partit Nazzjonalista f'nofs il-leġislatura qegħdin inresqu l-idejat tagħna, tinresqu l-idejat tagħna għad-diskussjoni, nresqu l-idejat tagħna biex jiġu maturati flimkien mal-imsieħba soċjali bl-idea illi l-politika ekonomika tal-Partit Nazzjonalista ma tkunx tal-Partit Nazzjonalista, però tkun tal-imsieħba soċjali kollha.